Lura maħna, nixtieq infakkarkom illi għandna ħafna programmi ġejjin, programmi speċjali, però importanti anke li tibbatulna. Se jkollna wkoll programmi speċjali anke l-jum l-om, fejn tistgħu anki wara ħafna żmien ukoll tinnominaw il xi ħadd, aħna tafu li sibtek dejjem differenti u anke wkoll kull skeda differenti. U dis-sena wkoll se jkollna tal-programm speċjali fejn tista' tinnomina lill-ommok għal xi ħaġa partikolari, insomma, tistgħu tibgħatulna messaġġ privat fuq Facebook. Apparti minn hekk ukoll, infakkarkom li semmejt Facebook għandna ħafna kompetizzjonijiet fosthom tal-Beauty Team, itlu issa għamlu like fuq il-logo ta' Beauty Team u sew terpu wkoll trattamenti grazzi lil Antonella tal-Beauty Team qed rebaħkom ukoll trattamenti kull xahar u kif ukoll għandi kompetizzjoni oħra se trebaħkom ukoll il-fwieħa The Secret Temptation jew Hair Secret Temptation by Antonio Banderas. Grazzi lil Tashbix Perfumery jista' jkollkom ukoll din il-fwieħa kull ma tagħmel like fuq il-logo u kommenta għal fejn kelli tirbaħ il-fwieħa. Issa għandi tnejn naqra Għajmu studio. Signori, natu merba l-muxu, Valentina Rossi! Grazie, muxu. Hello, Val. Kolla sew. All right, hinti. Kolla sew. Għodu ekkers uktari biex dejjeta maħabba l-kamra, xsew dimilkom ħafna sinjali, tħarsu lemma. Allora, għajna batu nafżakom. Mela, ħanamilkom it-tesa, tanta xina unek nħobb nisma l-nis. Isaħi. Mela, kif suppost, ux vera, kif suppost. Għandek it-sokkor, ħanġiblek il-ħalib, grazzi ħafna u koll. Thank you, Carmen, il-lum għandek il-ħalib. All right, sejt nafli tijak bil-lactose, allura għamlek il-lactose. All right, muxu. All right, jenu, int. Inti għaddej bdieta partikolari, u? Palissa nara il-kontra tija, imma. Il-kontra. Ma nafx, mek, jien sub għandi bżon, għinja 7 kilos. Xi xaru nofsek. Mela jindem għaddej biex l-intella n-nizzel, l-intella n-nizzel. U l-mux irrit itella. Imma mux dik naqra antik. Imma mux bil-affarijiet tajbin pal-burgers u pizza daw l-affarijiet, ta' fejn kollox healthy. Illum naħseb għanna naqra stanna raw xinu ġej. Ħaniksru l-ek naqdi ta' isma. Intom ħbib. Kbar. Speċ ta' wija, speċ. Imma nafti tamlu ħafna praspar u kol. Iwa, la, ekkejdunna sabna. Aħna lina normali imma. Aħna dejjem, verament nċempilli isma ħanamlu xa. Jien għandi idea, jew nċemplu n-nies, imma nċemplu n-nies biex najdu l-malliken, mux bl-accentana. Namlu l-accenti jew Amerikani, jew avventurużi. Ċempel l-nis. Naram ġina. Ċemplu n-nis, zebu najdulom, yes, we want a pizza. Eka bridġosa, mbati għabbez daħħa Mr. Brown. Mr. Bobo. Ma jarfu kom imma. Le, ma jarfu. U dejjem jirġaw jċempluna biex jaraw jek veru. Mbagħad wara ftit għax aħna pereżempju jekk nċemplu għall-pizza, want some garlic sauce u dawn l-affarijiet. Tħobbu l-pizza wek. Ejja, le, mela, pizza, it's our cheat meal issa. Suppost ma nistax nikolla, ma... Ma l-lum nikollok tikolla. Jena nagħti n-numru tiegħek it-trainer tiegħi u daqs. Ma importax ikellimni. Mela, xħalli labu l-logħba tal-pizza Petru, sejjem bijaj. Anticipajtuni. Kemm nuħu gost. Mela, li ħanamlu għadan il-lum differenti. Oh my. Mela, jiena ħanaqbad bin-nebkin taħalli ħandawar il-pizza kija Messikana. Mela. My favorite. Dan huwa tiegħek u dan huwa tiegħek. Min se jkoll l-iktar biċċiet ta' pizza fil-ħin stipulat tagħna ta' minuta. 3, 2, 1, jitla' il-ħin issa tlaqna. Biddieta, abada. Bil-mod istantukom ukoll l-ilma tagħna l-ilma. Jagħmel tajjeb mat-tem, issa pizza mat-tex tawdu llum. Mela, 40 sekonda. Għala, tiklu waħda diġa bizzejiet, aħseb u għara. Naħseb. Għalix, zgur musta tiklu għom kolla. Dakinlek bil-ġuħin. Jida li għat jgħamil id-dita, għax bela għal-pizza, Lallu. Val, kont namlek iktar, hi. Milli nalakti kol dawk id-donuts kolla fuq il-Facebook. Kont namlek iktar tib, bil-mot. Ħanżom lok xarek, għarax. Miskina mux għat jgħina xara, mela. I'm game. Le, telfux. Mela, ħanaraw. Aw, close. Għet jgħidu li rebaħ il-muxu. Għal-ftit rebaħ il-muxu, proset!
Mela, Lorenz, għawnek ġabilkom l-ilma, grazzi ħafna. Orrajt, ejjew bil-qeda, bil-wiqfa, bil-qeda. Ejjew bil-wiqfaw. Grazzi għal-pizza Petru, salik għandek il-pizza par-baked. Issa zel pizza tijak. Umbat għamila par-baked tijal mami, għamilet id-bija margarita, capricciosa, kossoġoni, messikana bħal dik, peppers pepperoni, xħanazlu? Għal-mami. Margarita. Margarita, għal-mami, nsellu għalli għamil għawnek dik il-pizza ija tijak. Mela, semmejna l-mami. Naf kem taqbelu kol mal-mami. Il-mami ux, l-axar wahda, il-pandi fly tijaj. Mela, pero, apparti ktib ħafna diski u kol, dal-axar dejt ġalbu kol anka l-paġna mit-telfa ta' missierek. Allura, ktibt kanzunetta partikolari. Ija, kienet il-10-year anniversary ta' wara li kienet għaw missieri. U jien diska kont dejt għaw niktiba mal-lowel. Meta miet. Ximmiet dejt tikteb dil-diska. Meta miet mort fuq il-piano għamilt il-main piano ta' diska. Imma jisni kull darba li mort biex namel da' diska jisni ma konċ lest ta' dil-ħagġa. U mbagħad niftakar xi sena qabel bdejt ninduna li n-nies wara ftit. Mhux jinsaw, ma jagħtitek l-impatt tal-li miet kif kien fil-bidu, issa ta' 10-year anniversary li naħroġ id-diska u ġibt il-kantanti kollha li kont ħtimt magħhom sa dak tal-Eurovision u għamilna Pray. U vera sabiħa, narasilta minna, narasilta minna. So I close my eyes and I see you there. I smell your scent, but it still don't compare. Imagine your touch, you feel your love, but it's not enough. No, not from above. So I pray that you got to that better place. Yes, I pray. Hope your journey was safe and you got there okay. 'Cause you left me alone after so many years. 16, 17, 18, I needed you here, but you disappeared. So I pray, I pray, I pray, I pray, I pray, I pray, I pray. So I pray, I pray, I pray, I pray, I pray. 'Cause you get on a train and you'll never come back again. Għandabi bravu. Għalbi ħafna dik diska. Sabiħ ħafna. U ġest vera napprezz anki il-fatti dawk il-kantanti kollha ġew anki Elton u Cyprian ġest meta kelli l-idea kulħadd ġie flimkien għax normali dawn nies li jinkompetu fil-competitions u hekk u ġest għax kienu jaf kemm hu xi ħaġa qalbi dil-ħaġa kulħadd ġie flimkien u qalbi ħafna. Happy ħafna bija dik diska. So f'ġez vera sabiħ li l-nexek tamil mekku kollajna anka filmati Thank you. autentiċi u ritratti Thank you. ta' missirek stess. Ma tkellmu l-missirek kull-jum. Kull-jum, qed ngħidlek għamilt minn xhur kont qed indur id-dinja. U għax il-papa kellu travel agency u kien fissat fuq dawn l-affarijiet. U qed ngħidlek
kull jum kont nkellmu, speċjalment mort Hong Kong, kien dejjem jgħidli meta kien żgħir li meta nikber li tieħodni Hong Kong. So jien mort għamilt punt li mmur Hong Kong u qed ngħidlek. Qed tgħid li sifir tal-8 xhur sħaħ. Imissjaj tal-Malta? Ovvjament, għedin speċjalment il-ħbieb, il-familja tiegħi, il-mammi speċjalment, ovvjament, il-klib tiegħi, il-klib. Imma ħadd gost għax kelli bżonn dik naqra break, anki bħala songwriter bdejt inħoss li kollox sart rutina f'ħajti. U ġest irrid nara affarijiet, nitgħallem minn nies, minn kulturi differenti u ġest jiena lija bidiet kompletament minn meta sifirt, minn meta ġejt lura issa. Tinħossni ħafna żied peaceful, ħafna żied happy. Kif tara, Val? Honestly, imbidel, għajin kien ikellimna ħafna minn emmek, u ġrigin jgħidin eżempju xi Prosperit jagħmel emmek, dal-affarijiet. U kont taraħ id-daħqa li kellu fuq wiċċu u l-enerġija li iktar kellu emmek. Totally different Matthew. Totally. Anka kif ġilura, rajna Għandraw fil-matta meta tlaqt. Parti mill-avventura tiegħek ukoll messaġġ li anke inti tajt, naraw flimkien. It's Matt, but people also call me Mushu. I'm a songwriter from the beautiful tiny island in the Mediterranean Sea called Malta. I'm 26 years old and I love my life. I have the most incredible family. I have the best friends anyone could ask for. And I've worked in music, my dream job for the past 4 years of my life. So why the change? Travel because my dad always owned a company in travel, so we always travel the world first. And he told us, before we passed away, to make sure to go out there and see the world and learn and experience the beauty and all the culture in the world. Traffic jam. Go, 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 go! And it's going faster and faster. And close to client. Vera esperjenza u naħseb. L-ewwel vera kienet emotion, mbagħad beda l-ġen għax bdejna Bangkok u Bangkok one of the craziest cities. Imma amazing, incredible. Isma' intom it-tnejn b'mod partikolari mhux u ġie hawnhekk pattu kondizzjoni. Logħba li kulħadd toħob jilagħba u qed nieħu gost għax kif semmejt anke fil-ġimgħat li qed jilagħbu anke fid-djar, isibu ritratti u jilagħbu anke fid-djar daw il-games hekk. Bħal family games. Qed nirreferi għal Mazza Jewatali! X'inhi Val? Għax ilu jgħid li bijad il-logħba. Għax inħobbhom dawn l-affarijiet. Tasku, mela, issa żommuha f'idejkom. Ngħidilkom illi dawn huma kollha personaġġi Maltin? Maltin? Kolla Maltin. ħatmu ħajħu għalih u ħanibdew bl-ewwel Mazza Jewatali. Huwa propju dan. DJ Armani. Oh, yes. Mazza l-DJ Armani. Yes. ħafna minnhom ma DJs, naħseb apposta għalikom it-tnejn. Pier Cordina. All right, Pier. Ħantif Mazza, bravo. Veru, oh, kif taqbad he brings energy to the place, ek. Ħamorru issa Magic Malta, Arter Karwana. Oh, Arter. Kolla DJs daw. Ejja, Mazza. Għetni weird li għetnajdlom kolla. Għannissa lil Alex Grek. Ħaffefna għajrajn. Ejja, muxu. Għaxetun ejja, mux. Sali. Sinjalli ma tħobbux l-80s, mela. Naddu issa għal dan. Ejja Val, ejja Val. Għax nkun miegħu kuljum u ma nifilħux kultant. Ejja, titħaffef muxu. Nħobbu ħafna l-Minejt u Mazza. Balance. Għannissa u koll, darba femminili.
Amorru għal Eileen Montezin. Yes. Jien fan great Eileen Montezin. Childhood, tijaj, fakarni fi childhood. Ta' Becky u daw jien kont fan All great. right. Yes. Mazza l-Eileen u koll nsellu għalija. Ħamurru issa għal Tina Christie, Magic Malta. I love her voice, jena. Mazza. Għaxin jien jek ma nismax ċertu program, tiġi għalija di. Ħamurru issa ħanaddu għall-axħar xtimlu sinjali għan nissa wkoll lil Ilenja. Oh, yes. Jien hobba ħafna l-Lenja. Fashionista. Toġobni anka kifek tilbes, I like, mazza. Daw kienu l-mazzewa. Talina, xsibt li ħalli tkunu iktar, imma kontu bravi, proset. Fudu poskom, grazzi l-muxu. U l-Valentina li kienu għana, li xtaqt insaqsikom malajr. Aparti u koll il-muxu. ħajkun ukoll ma' tim ta' Tabu din is-sena. Yes. Tim Malta. Tim Malta, #Tabu. Fil-fatt inti flimkien ma' Kristabel ukoll. Eżatt, kien diska. Ktibtu lirika li għandha. Messaġġ kbir għalina tnej, għax aħna tnej li aħna għaddejna minn naqra żmien. Jien għandi anxiety u ma mhux għandi. Kon ħataqsik fuq għalla ġejt fuq għadin, kif imma? Jien meta kont żgħir, meta kont 12 years old, they found out li jien għandi anxiety disorder li jukolli dawk il-momenti fej. Ansjeta. Eżatt. U meta kont żgħir kont immur terapija u kont mor nagħmel daw tibta għaw mort sib lajnuna. U mbagħad xi 3 snin, 4 snin ilu rġajt mort tan terapija. U indunajt. U so għalija di ħadd ma jitkellem fuq il-ħaġa, ħadd ma jitkellem jekk ħajmur għand therapist jew għaddaw l-affarijiet. Jien għalija xi ħaġa normali. Fl-Amerika kulħadd jekk tmur għand it-tabib għax ma tiflaħx għax għandek qed tuġa x'imkien, tmur tabib. So jekk qed jkollok problemi naqra mental problem. Għalhekk it-tabu. Għalhekk break the taboo, speċjalment iż-żarem, ħafna nisba li so u wara li għamilna diska l-iktar ħaġa li nieħu gost qed nara ħafna videos u dawn l-affarijiet fuq in-nies jitkellmu fuq il-ħaġa. So jekk inti qed tħoss xi ħaġa jew inti taħseb li forsi għandi bżonn naqra għajnuna, toqgħodx tibża, aħjar sib l-għajnuna. U għet najdek, jien issa għet nħosni 100% happy, very happy. Imma għax jien kont fortunat li l-mami tijaj kien temmen fuq daw l-affarijiet u koll li tmur għand therapist, tmur sip l-għajnuna u daw l-affarijiet. So jien kont. Għana din najdu il-messaġġ ta' Tabu wasalni f'pajjiżna u tajjeb ħafna. Però issa tinkomplu koll inxerduh mal-Ewropa kollha permezz tal-Eurovision Song Contest. Ħankomplu nitkellmu fuq l-Eurovision aktar programm il-qoddim ħajkollna lil Kristabel tinsewx ukoll dal-waqt il-Eurovision Updates. Għalikom ukoll għandi regali, għandi wkoll il-rigal grazzi lil-nonno mill-Abbuna Trattoria del Nonno, ħantukom ukoll il-rebs grazzi lil James Caters, ħantukom il-lovetti għall-latte grazzi lil-Emilia, għall-light, il-Hello grazzi l-Dylan's House of Candy, għalik għandek make-up, goodie bag grazzi l-Golden Rose, u għal-mux għanna back massage mant Precious Pearls and Beauty grazzi lil-Jana, u għanda ukoll ikla mant la Roma Restaurant u inti l-ewwel ukoll erbaħt il-pizza. Grazzi li kontu maħna, nawguralkom ħafna affarijiet. Thank you, kompli ferraħna. Inti, niltaqom jak kifat lek il-qoddim għal-Eurovision. Inkompli morning club pizza. Issa kullu lajt it-tajjeb, ħajdiku ħapi jistellew, lajt it-tajjeb. Lajt it-tajjeb li l il-familja kolla, tantu ħor il-muxu. ħankum ma'kom dal-waqt bil-Eurovision Updates ma' Ġoż Maruluk ibqaw maħna. Mur kull il-pizza, mur.